L-għodwa ta' ġimgħa ġdida kienet ikkaratterizzata minn rat, bera, xita u sajjetti. Sajjetti li mhux biss iddominaw il-Gżejjer Maltin, iżda laqtu wkoll it-torri tal-ajru tal-Malta Air Traffic Services, tant li kienu kkawżati ħsarat tekniċi fl-apparat tal-kumpanija u kellu jingħalaq temporanjament l-ispazju tal-ajru. Dan f'miżura ta' prekawzjoni li ttieħdet biex tassigura s-sigurtà tal-ajruplani. Kif spjega l-Kap Eżekuttiv tal-Malta Air Traffic Services, Kenneth Kirkop. Aħna ddeċidejna li nagħlqu l-airspace biex bekk nkunu nistgħu naraw li s-sistemi kollha qegħdin jaħdmu kif suppost biex once li nkunu ċerti li kollox qiegħed jaħdem sew u mbagħad nkunu nistgħu nkomplu naħdmu b'mod normali. Fis-sijat ta' filgħodu kienu affettwati 5 titjiriet, 4 li kellhom jitilqu minn Malta u waħda li kienet ġejja lura pajjiżna. Titjira tal-Wizz Air lejn Skopje fil-Maċedonja, 2 tal-Air Malta lejn Gatwick f'Londra u Munich fil-Ġermanja, u oħra ta' Ryanair lejn Ruma fl-Italja telqu tard minn pajjiżna. Dan fil-waqt li titjira ta' Ryanair li kellha tiġi Malta minn Ruma minflok niżlet f'Palermo. L-inġinier spjega kif l-operat jinqasam f'żewġ partijiet, ajruplani li jinżlu jitilgħu minn Malta u ajruplani li għadhom minn fuq Malta iżda ma jinżlux. Għalkemm l-ajruplani li kienu għaddejjin minn fuq Malta baqgħu għaddejjin, il-Malta Air Traffic Services ħadu ħsieb li l-ebda ajruplan ieħor ma jidħol fl-ispazju tal-ajru. Da fil-waqt li ajruplani li kellhom jitilqu minn Malta ma tħallewx jagħmlu dan u dawk li kellhom jinżlu intbagħtu f'ajruporti oħra. Dan għamluh biex inkunu ċerti li ma jkunx hemm ajruplani li jiġu qrib ta' xulxin aktar milli suppost. War li ġiet identifikata l-ħsara bdiet titħaddem sistema oħra, proċess li fi kliem Kirkop jieħu fit-tul u dan biex ikun assigurat li s-sistemi kollha jaħdmu tajjeb flimkien. L-ewwel ftaħna l-airspace jiġifieri għal dawk l-ajruplani li għaddu minn fuq Malta dan ħa madwar 40 minuta, però ftit minuti wara mbagħad stajna niftħu anke l-ajruport biex l-ajruplani li kienu jixtiequ jitilqu setgħu jitilqu u ajruplani oħrajn li ġew diverted setgħu jiġu lura lejn Malta. Biex hekk wara sajf sħun u qalil, it-tieni jum ta' Ottubru daħalna fl-atmosfera realistika illi s-sajf spiċċa u x-xitwa qiegħda wara l-bieb.